Fisem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Et nofri dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Ruħ Ommi feluq il-mewt tagħha. Lum il-Knisja eżies tagħmel it-tifkira tal-Isqofduttur tal-Knisja San Bellarmino. Ejjew nitolbu wkoll għar-rajja spiritwali tagħna biex il-Knisja tkun imżejna brajja, sfijiet, saċerdoti, qaddisa li jservu u jgħalmu il-poplu Nisranu. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti tajt erf u qawwa li ma bħala lill-Isqof San Roberto Bellarmino biex jiddefendi bħila kbira il-fidi tal-Knisja tiegħek. Bit-talb tiegħu għamel li l-poplu tiegħek joż din il-fidi u jżomma dejjem sħiħa b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostolu l-Korintin. Ħuti, bħalma l-ġisem hu wieħed u fih ħafna membri u l-membri kollha tal-ġisem għad li huma ħafna jagħmlu ġisem wieħed, hekk ukoll Kristu. Għax aħna wkoll il-koll tammidna fi spirtu wieħed biex nagħmlu ġisem wieħed. Sew Lud, sew Griegi, sew il-sira, sew ħielsa u l-koll xrobna minn spirtu wieħed. Issa l-ġisem mhuwiex membru wieħed, imma magħmul minn ħafna membri. Intom il-ġisem ta' Kristu u kull wieħed minnkom membru tiegħu. Lil xi wħud Alla qiegħdhom fil-Knisja fl-ewwel post bħala apostli, it-tieni bħala profeti, it-tielet bħala għalliema, imbagħad id-don tal-mirakli, imbagħad id-don tal-fejqan, l-għajnuna, it-treġija, u d-don ta' ilsna diversi. Jaqgħu il-koll profeti, il-koll apostli, il-koll għalliema, il-koll bid-don tal-mirakli, il-koll għandhom id-don tal-fejqan, il-koll jitkellmu bl-ilsna, il-koll ifissru. Intom ħabirku għal don ola. Il-kelma tal-mulej. Aħna il-poplu tiegħu u n-naġġ tal-mera tiegħu. Aħna il-poplu tiegħu u n-naġġ tal-mera tiegħu. Għajtu bil-ferħ lill-mulej nies kollha tal-art, aqdu bil-ferħ lill-mulej, idħlu qudiemu bana ferrieħi. Aħna il-poplu tiegħu u n-naġġ tal-mera tiegħu. Kunu għafu li Jaħwe hu Alla, hu ħalaqna u aħna tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naġġ tal-mera tiegħu. Aħna il-poplu tiegħu u n-naġġ tal-mera tiegħu. Idħlu bana ta' ħajr mill-bibien tiegħu, bit-tifħir fil-btieħi tat-tempju tiegħu, roddulu ħajr u birku ismu. Aħna l-poplu tiegħu u n-naġġ tal-mera tiegħu. Alleluja, alleluja. Alleluja, profeta kbir għam fostna u Alla żar il-poplu tiegħu. Alleluja, Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu mar f'belt jisimha Najn
u marru miegħu id-dixxipli tiegħu u kotra kbira ta' nies. Kif wasal qrib il-bieb tal-belt, kienu qegħdin iġorru wieħed mejjed li jommu mara armla ma kellix ħliefu u magħha ma kien hemm qatt ġmielu ta' nies mill-belt. Kif ra il-mulej tħassara u qalilha tibkix, resaq u mess it-tebut. Dawk li kienu qegħdin jerfgħuh waqfu u qal: żagħżugħ, qiegħed ngħidlek qum. U l-mejjed qam bil-qiegħda u beda jitkellem u Ġesu taħ lill-ommu. In-nies kollha tkexkxu bil-biża' u bdew jagħtu glorja lill-Alla u jgħidu: Profeta kbir qam fostna u Alla żar il-poplu tiegħu. U b'dan il-kliem li qalu sterdet mal-Ludija u dawk l-inħawi kollha. Il-kelma tal-mulej. Kemm hu sabiħ il-Vanġelu tal-lum iżjed. Jekk narfu nidħlu fil-fond hekk ta' xi frażijiet. L-ewwel qabel kollox jippreżentalna l-karattru sabiħ ta' Ġesu. Ġesu quddiem il-mewt, quddiem id-dbatija tal-bniedem jitħassarna. L-Evanġelista Luqa jgħidilna kif ra lil din l-armla li tilfet l-uniku wiben li kellha tħassara u qalilha tibkix. Anke l-mulej eżies jitħassar lili u lilek. Il-mulej jitħassarna. Meta lilna jarana mifxulin, imbeżżejn, għax il-mulej jrid li jiena u int ikollna l-paċi f'qalbna. U għalhekk dak kollu li jiġi biex jisraq il-paċi tiegħi, biex jisraq il-paċi ta' qalbek, dak mhuwiex ġej minnu. Imma dak huwa frott il-ħażen ta' madwarna, frott il-ħażen li għamilt jiena stess. Għax ma ninsewx li il-ħażin joħloq il-ħażin. Il-ħażin joħloq id-dbatija, joħloq il-weġat. Huwa tajjeb biss li jfarraġ, li jqawwi it-tama. Imbagħad għandna dik il-kelma frażi sabiħa li jgħid Ġesu lil dan iż-żagħżugħ. Żagħżugħ, qiegħed ngħidlek qum. Jiena nimmaġina din il-frażi kemm il-darba jgħidha Ġesu liż-żgħażagħ tagħna. Kemm għandna żgħażagħ li huma mejtin eżjies. Mejtin mhux fiżikament, imma spiritwalment. Kemm għandna żgħażagħ imkissrin bid-droga, imkissrin bi-vizzju tax-xorb, imkissrin bi problemi ta' familja. Jiena u int lil dawn it-tagħlin x'qed nagħmlu għalihom? Iż-żgħażagħ li huma il-futur. Jekk joġobkom itful mobiles. Iż-żgħażagħ li huma l-futur il-ġejjieni ta' pajjiżna. Aħna responsabbli tagħhom, Qegħdin nurhom it-triq it-tajba, jew qegħdin ukoll infixkluhom, jew qegħdin sempliċement nikkondannawhom, imparlaw fuqhom, għax illum dik l-aqwa ħaġa. Kulħadd iparla fuq kulħadd. U ħadd ma huwa lest li jnewwel idu biex jgħin. Ejjew hekk f'din il-quddiesa, iż-żgħażagħ nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna biex isibu l-qawwa tagħhom fi Kristu. Għaliex fi Kristu huma biss għall-kelma tiegħu
kif ġara ma dan iż-żagħżugħ jistgħu jqumu u jkomplu mexjin. U l-aħħar ħaġa, u Ġesu taħ lill-ommu. Hawnhekk nistgħu ngħidu li għandna figura ta' dak minn qabel ta' x'ġara fuq il-Kalvarju. Ġesu jagħti dan il-wilt lill-ommu ħaj, imma d-dinja tagħti lill-liben Alla lil Kristu mejjed fi ħdan Ommu Marija. Bieraħ il-ħadd kienet ukoll il-festa tad-Duluri. Ma Ġesu jażel li jmut u jagħti ħajtu biex aħna ngħixu bih. Ejjew nitolbu l-għajnuna u l-qawwa tal-Ispirtu. Ejjew nitolbu biex inħallu nisimgħu il-kelma ta' Ġesu li tqajjimna, li tmexxina, li tagħtina t-tama, li tagħtina il-ħajja, il-bniedem il-ġdid, il-bniedem li jħobb, il-bniedem tal-fidi. Il-mulej li jħobb il-ħajja huwa Alla li jsalva. Induru lejh għalhekk u b'fiduċja nitolbuh u ngħidulu: U Alla tal-ħajja ismana, u Alla tal-ħajja ismana. Nitolbu sabiex ir-rajja tal-Knisja fuq l-eżempju anke ta' San Bellarmino isibu fil-għaqda tagħhom ma' Kristu il-għajn tal-fidi u l-għotja tagħhom infushom biex jaqdu lill-merħla afdata fidejhom. Nitolbu għal paċi fid-dinja, partikolarment fir-Russja, l-Ukranja, l-art imqazza. Għamel mulej li s-setanin tal-art isibu kull qawwa biex jaħdmu għal paċi dejjema. Nitolbu sabiex din l-Ewkaristija tkun tassew it-tifħir tagħna lill-Missier li tagħna lill-Ibnu biex imexxina u jagħtina il-ħajja bil-qopor tal-grazzi tiegħu. Nitolbu għall-iltiema għar-Romol sabiex isibu persuni li jimlewlhom il-qalbhom bil-faraġġ u jagħtuhom dak kollu li huwa meħtieġ. Nitolbu fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. U Alla ta' salvazzjoni ta' min jittama fik, għamel li t-tifħir tiegħek jidwi fl-art u fis-sema tal-li battilna lill-Ibnek il-Ġesu Kristu biex isalvana li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti tal-poplu tiegħek fit-tifkira ta' San Bellarmino biex bihom naqilgħu il-għajnuna u l-ħniena li aħna nittamaw minn għandek bi Kristu Sjedna. Il-mulej magħkom
nerfu lubna il-fuq, nizzuħaj lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Bellarmino, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li huwa xandar u tilqa' it-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan f'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan f'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnate, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu
mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tijek inħallilkom isliem, natikom isliem tijaj, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek, għatija isliem u laqda li jintrit fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżda jitkellmu waħda, ħarufi tkun minn fejn.
nitolbu. Inti ġeddidna mulej bil-misteri qaddisa, bl-umiltà kollha nitolbuk il-grazzja li nsiru nixfu lil San Bernardino billi nistqarru bil-ħerqa kull ma hemmen u nimxu fuq it-tagħlim tiegħu bi Kristus Jedna. Nixtieq infakkarkom li baqalna xi ftit biljetti għal pellegrinaġġ li sejrin nagħmlu lejn il-Mellieħa nhar il-ħadd li ġej nitilqu mal-vapur tal-4:45, mbagħad fil-5 jkollna qudiesa solenni fil-misraħ tas-santwarju u niġu lura mal-vapur tas-7:30. Min irid jista' jiġbor il-biljetti tiegħu mis-souvenir shop tas-santwarju. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.